Inħobb iżjed lill-oħra llum ta' ġewwa. Fl-allegorija ta' pajjiż bħala mara jinstema' l-eku tal-fema ta' Dunkarm dwar l-ideal femminili li jikteb dwaru f'diversi poeżiji. Minnaħa nistgħu nħarsu lejn dawn il-poeżiji bħala sors primarju alternattiv li minnhom jaf naqraw femiet soċjali dwar in-nisa fl-ewwel parti tas-seklu 20. Min-naħa l-oħra, analiżi tal-kuntest storiku wiesa' taf tispjegalna aħjar kif il-mara tidher jew ma tidhirx fil-poeżiji tiegħu. Bejn il-mara fil-poeżiji ta' Dunkarm u l-mara f'Malta ta' żmien Dunkarm hemm diversi punti interess li jistħoqilhom diskussjoni. Il-mara fil-poeżiji ta' Dunkarm tieħu diversi forom letterarji għalkemm tista' tgħid li l-ġbija tagħha pjuttost konsistenti meta tasar l-essenza ta' dawn il-forom. Insemmi l-ewwel forma li taqgħod mal-vers titlu tal-konferenza, il-mara bħala allegorija metafora ta' pajjiż, Malta ma' wkoll l-Italja u l-Ingilterra. Niġbed mill-analiżi ta' André de Battista fil-ħarsa tiegħu l-element patriottiku nazzjonali ta' Dunkarm. L-Italja hija l-ġara tagħna, l-om tal-poeżija li għandha l-sinidoq mimli bil-ħlewwa. Dunkarm jirreferidlhom kumbat fl-istess poeżija l-Ingilterra, l-lum ta' ġewwa, fema daqs l-azzar qawwija. Ma tantx jażel bejniethom Dunkarm, għalih iż-żewġ pajjiżi huma mżejnin b'dawk il-kwalitajiet li ma jagħmlux waħda tant aħjar mill-oħra, għalkemm Dunkarm jammetti li l-Ingilterra jħobbha ħarir iżjed. Mhux daqskemm iħobb lil Malta imma, li kif jesplora wkoll Wayne Farrugia u kif jikteb Manuel Mifsud, nikkwota infatti tiġġissem fit-tfajla sabiħa. Iżda daqshekk il-ħadd u Malta tiegħi għax intbisshom minn tajtni l-isem u l-kumplament. Kif tiġarajna mit-taħdita ta' qabel u kif ser isegwi warajja Prof. Mifsud f'dawn il-versi u espressjonijiet politiċi imma wkoll b'element apolitiku ta' Dunkarm hemm il-paradoss ta' kumplessità sempliċi. Lil mill-optika ta' politika ta' poter, ta' awtorità kolonjali u t-identità nazzjonali però hemm tip ta' politika oħra jekk inħarsu mill-lenti soċjokulturali ta' simbolu suġġett femminili. Fit-tiżwieqa tal-pajjiż bi kwalitajiet marjani, materni, ta' ġbubija, ta' tfulija, hemm it-taħlita tal-forom l-oħra li jikteb bihom jew fuqhom Dunkarm. Il-Madonna, il-mara fis-superlattiv assolut, il-mara fuq in-nisa kollha tispikka mhux biss fl-ewwel poeżija bil-Malti li kiteb, iżda f'ħafna poeżiji innijiet oħra. Friġġieri, Mifsud, Farrugia u Semira Buġejja u ħafna oħrajn analizzaw fid-dettall il-lingwaġġ użat f'għad kbir ta' poeżiji. Il-Madonna Alla, il-Madonna Ommu li bħal ommu tħadnu magħha, il-Madonna li tħares lil Malta. Insomma, l-Madonna bħal Kristu u diversi qaddisin irġiel u nisa jimlew ħafna mill-poeżiji tiegħu bit-Taljan, Malti u Ingliż xhieda fl-aħħar mill-aħħar tal-qofol reliġjuż tiegħu. Toħroġ minn din il-kategorija hemm il-mara ordinarja li timita lill-Madonna, għax jom li tħaddan lill-ulieda madwarha kif tidher f'għad kbir ta' poeżiji bħal f'Kewkbet is-Safar li fiha xbejbiet ferħana jduru mommo maqlija jew fil-poeżija Kennies. Fuq net hemm ommu li l-kol nafu x'imħabba bla tarf kellu lejja. Is-sentiment vers bħal għadmek, għadmi u demmek jiġri miegħi huwa qawwi wisq u relatabbli. Tant hemm rabta li Friġġieri jikklassifikah bħala il-kumpless Edipjan u jgħid li jinħass il-ħin kollu fil-poeżiji tiegħu. Jgħid ukoll li bħala mara l-om tikseb tifsira wiesa u nikkwota ssir il-qofol tal-ħajja fuq il-livell veġetattiv u saħansitra tikseb it-tifsira nazzjonali ta' Malta. Idher ċar kif il-forum tal-mara kollha jidħlu f'xulxin u minn x'daqqiet tinfixel kif taqbad tissepara bejniethom għax infatti għal Dunkarm kienu tista' tgħid figura waħda. U fl-aħħar indur għal-mara bħala xebba jew tifla li skont il-mentalità ta' Dunkarm, iżda wkoll ta' kittieba u nisa u irġiel oħrajn ta' żmienu, kellha tkun umli, ħabrieka u tirsisti, safja verġni u onesta, b'valuri reliġjużi. Il-virtujiet kampanjoli sejħilhom Franz Sammut. Però kif kien sostna Friġġieri fis-sebgħinijiet, it-tifajla fil-poeżiji ta' Dunkarm jew ukoll senswali u b'elementi erotiċi li juru kemm li dal-qassis poeta kellu momenti fejn kien poeta l-ewwel imbagħad qassis. M'hemmx ħafna minn dawn l-eżempji imma huma b'saħħithom ikompli jgħid Friġġieri bħal fil-każ tal-poeżija Nħobbok.
Friġieri kien b'saħħtu fl-analiżi tiegħu meta ikkonkluda li siltiet bħal dawn lil Dunkarm jifduh mill-għeluq inġust, qed nikkwota hawnhekk l-għeluq ta' klassifikazzjoni bla sens u bla unità li qasmitu f'poeta reliġjuż u poeta patriottiku. Anke jekk forsi mmur lil mill-konfini soċjali, skont Manuel Mifsud Dunkarm xorta nikkwota u eżempju ieħor ta' poeta raġel li juża l-mara bħala oġġett tal-ħarsa tiegħu, speċjalment meta kitbietu jkunu pjuttost mobbija bl-ideoloġija maskilista li tbanda lil-mara bejn żewġ estremi. Il-mara twajba u essenzjalment passiva u dik fuq tagħha u allura perikoluża. Tmim tal-kwot. David Alosio jirribatti dal-ħsieb għaliex skontu aktar milli jġudika lin-nisa fil-kitba tiegħu Dunkarm nikkwota stinkab kitbietu sabiex il-figura femminili ma tingħatax il-ġenb. Mhux biss, Alosio jkompli juri kif Dunkarm saħansitra jippreżenta lil-mara bħala aħjar mir-raġel, bħal fil-poeżija n-nissieġa, waħda biss u t-tifla tar-raba. Rodrigo Bovington u Edmund Toma wkoll isostnu l-punt li Dunkarm ma jippruvax jostura, jinjora, jinnega lil-mara fis-soċjetà. Adrian Grima żid l-osservazzjoni li jekk ser nitkellmu fuq l-idealizzazzjoni f'kitbet Dunkarm din narawha mhux biss fil-figura tal-mara imma wkoll fir-raġel, bħalma jiġdu l-umiltà u l-bżulija tal-kennies li għalih Dunkarm jiddedika poeżija sħiħa. Forsi aktar milli xejn b'dawn ir-referenzi Dunkarm jidealizza lil Malta, is-soċjetà ġwejda kif isejħilha Grima u kif ifihjem ukoll żammit Manġon. Il-poeta bħal donnu jinqeda bil-preferenzi tiegħu tirġielu nisa ideali biex jesprimi aktar ir-rabta li kellu lejn dak li kien, lejn raħlu u lejn Malta ta' tfulitu, b'sens qawwi ta' nostalġija għall passat tiegħu li kull nitfa' bidla kienet qed tgħeddet li teqret. F'dan il-qafas jgħidilna Grima aspetti bħal l-ugwaljanza soċjali mhumiex importanti daqs il-ġid spiritwali individwali li jwassal għal ġid spiritwali kollettiv li jmantnu lil Malta ideali tiegħu. Jekk forsi l-mara fil-poeżiji ta' Dunkarm nistgħu nħalluha fis-singular għax għalkemm tkanġi bejn il-Madonna, mara ħabrika, mara tar-raba, mara b'saħħitha, xebba senswali, tifla innoċenti, tibqa' l-mara pjuttost idealizzata b'kuntrast ma' dik li ma kienitx ideali f'moħħ Dunkarm, però mhux l-istess nistgħu ngħidu għall-mara ta' Malta ta' Dunkarm. Il-mara Maltija fl-ewwel parti tas-seklu 20 bħal f'kull perjodu wara kollox, hi plurali ħafna. U jekk forsi nuqqas ta' viżibilità pubblika tan-nisa, ħafna drabi ta' lokal ġeneralizzazzjoni li l-mara kienet primarjalment mara mara l-mara tar-raġel, mara il-mara tad-dar, il-kuntest storiku u numru sabiħ ta' riċerki jitfgħu dawl fuq multipliċità u komplessità ta' sitwazzjonijiet diversi fejn in-nisa kienu viżibbli, drabi oħra inviżibbli, minn daqqiet protagonisti drabi oħra vittmi. Dunkarm kien hemm jarawhom ukoll. Minix ser nazzarda li nispekula l kif u l-kome dawn ir-realtajiet ta' nisa li ser nippreżenta uħud minnhom affettwaw lil Dunkarm. Imma li huwa aktar konkretu il-punt li Dunkarm kellu preferenza l status quo, għax l-instabilità tal-ordni soċjali donna kienet gerxu jew turitaħ, fil-waqt li l-konservattiżmu ta' kontinwità soċjali, kalma rustika reliġjuża, kienet tistanieħ. Iċċaqliq f'dan il-qasam tal-qagħda tal-mara fis-soċjetà, anke jekk kajman għall-aħħar u mhux neċessarjament progressiv b'mod lineari, imma li xorta ċaqċaq ħoss lemmu hawn, jidħol sew fid-diskussjoni tal-għajta karba talba ta' Dunkarm kontra l-progress. Bekk li ser nippreżenta huma biss eżempji kważi bħala kontra-argumenti li juruna li fil-Malta ta' Dunkarm in-nisa ma kinux statiċi. Forsi għal Dunkarm kien aħjar li tfajla Maltija s-saħħa dirajja somor taħt ix-xemx tqarmeċ l-liqi. Jew forsi din biss metafora. Żgur mhux forsi li kien hemm ħafna tfal li kienu qed jagħmlu dan f'diversi nħawi fil-Gżejjer. Imma almenu fejn tidħol skola elementari, in-numru ta' bniet li kienu jattendu jintiga naqra ċaqliq. F'1924 iddaħlet l-attendenza obbligatorja. Jekk nieħdu dik is-sena kien hemm mal-10,000 bniet irreġistrati b'medja ta' kważi 9,000 minnhom jattendu, ikkumparat ma' madwar 9,500 tifel. U mbagħad kien hemm l-iskejjel privati wkoll li kellhom il-fuq minn 2000 tifel oħra. F'madwar 15-il sena wara, in-numru ta' bniet jattendu kien żdied b'aktar minn 2000.
Ma ninsewx ukoll li kien hemm skejjel sekondarji għal bniet kemm tal-gvern u dawk privati. Hawn però tistona mhux ftit id-differenza bejn subien u bniet li juri li fi żmien Dunkarm il-perċezzjoni kienet għadha li malli tasal sa ċertu età tfajla ma kienx jibqa' posta fl-iskola. L-enfasi istituzzjonali fuq needlework fl-iskejjel sekondarji tkompli tixħed kif is-sistema kolonjali kompli tixpruna mentalitajiet patriarkali ta' dak iż-żmien. Il-qagħda mbagħad kompli titjieb almenu numerikalment wara t-tieni gwerra dinjija peress li fl-1946 l-edukazzjoni saret obbligatorja. Madankollu rridu jgħaddu ftit deċenji oħra sa ma l-investiment fl-edukazzjoni tal-bniet seta' jwassalhom ukoll għal ċertu professjonijiet u karrieri. Dan però ma jfissirx li sa frattant in-nisa kienu kollha magħluqin fil-kċina. Anke jekk Dunkarm kellu preferenza għal mara mara tad-dar, u anke jekk kien hemm diversi nisa li kienu dan, il-maġġoranza, studji kwantitattiv fuq l-ewwel 20 tas-seklu 20 juri li n-nisa wkoll kienu attivi fid-dinja tax-xogħol jekk żgur mhux daqs l-irġiel kemm bħala numru u kemm bħala kundizzjonijiet. Mir-riċerka ta' Monique Buġejja jidher li fil-waqt li sa tletinijiet kien naqas ġmielu l-impjieg tan-nisa fuq oqsma industrijali bħal tal-qoton u t-tabak, kien żdied in-numru ta' nisa li kienu għalliema, infermiera u qiebel. Ħafna minn dawn kienu membri ta' xi ordni reliġjuża. Apparti minn dawn kien hemm ħaddiema fil-ħwienet tal-merċa u għaddejja fid-djar privati. Dawn apparti numru ta' nisa ħaddiema li uffiċjalment ma kienux jidhru fl-istatistika. L-ewwel gwerra dinjija rat attività ġdida qalb ċertu nisa. Mhux biss dawk Ingliżi li ġew Malta, inkluż mal-85 tabiba, iżda wkoll numru ta' infermiera u volontiera Maltin. Fit-tieni gwerra dinjija Dunkarm u oħrajn dan iċ-ċaqliq esperjenzaħ fuq skala ferm ikbar, kif turi ħidmet Simon Cousins fejn diversi nisa ħafna issa magħrufa oħrajn inqas taw is-sehem tagħhom fil-mobilizzazzjoni tal-gwerra u darba mhux fis-saħħa biss iżda fuq oqsma ta' difiża wkoll bħal fil-każ ta' plotters u telephone u radio operators. Minkejja li viżibbli f'ċertu oqsma professjonali, in-nisa però kienu vittmi ta' sistemi li ddiskriminaw kontrihom abbażi ta' sess. Kif riċerka ta' George Cassar turina, in-nisa kemm numerużi fl-iskejjel bħala għalliema sofrew diskriminazzjoni fil-pagi li kienu anqas minn tal-irġiel. Għalkemm l-MUT fl-1937 kienet appellat lill-awtoritajiet li żieda li kienet saret li l-pagi tal-irġiel kellha ssir lin-nisa wkoll, dawn kienu baqgħu b'xi imnieħer. Skossi deċiżivi biex din is-sitwazzjoni tinbidel qalb l-għalliema u kull professjoni jew xogħol ieħor fejn l-irġiel u nisa kienu qed jaħdmu indaqs, saru żmien twil wara l-gwerra meta fl-1967 inbidlet il-liġi għal ħaddiema tal-gvern, fl-1974 iddaħlet għal privat, sa ma ntlaħqet parità fl-1976 għal dak li huwa l-istess xogħol li jsir jew minn mara jew minn raġel. Jekk fil-livelli elementari u sekondarji l-preżenza tan-nisa bħala studenti u bħala għalliema kienet maħkuma minn ħafna immijiet, fl-università kien hemm minn mikbar. L-ewwel nisa narawhom biss mill-bidu tas-seklu 20 u tgħoddhom fuq id waħda. Lucia Levanzini Inglot, Tessie Camilleri, Blanche Huber, kien hemm saħansitru oħrajn li gradwaw qabel jew fl-istess perjodu ta' dawn imma barra minn Malta, bħal Blanche Tonna Barthe u Irene Kondaci. U mbagħad aktar tard segwew Cettina Bajona u Mary Christine Tufinio. Dwar dawn kitbet Patricia Camilleri. Brabta eqreb ma' Dunkarm forsi kien hemm Maria Caruana u Ondina Tajjar li għalkemm gradwati tal-farmaċija kienu l-ewwel żewġ nisa li kitbu fil-leħen il-Malti kellhom 8 stejjer qosra bejniethom prattikament. Imma kien hemm nies oħrajn anke jekk f'minoranza kbira li kienu qed jiktbu fl-istess perjodu. U kien hemm xi ħadd li qed iħeġġiġhom jagħmlu dan biex jinqalhom miġbik li femtu kienet iżommhom imqanfdin fid-djulhom stess. Nirreferi ovvjament għal Manuel Dimek. Mixol li kienet għamlet studenta tagħna l-appelli ta' Dimek biex nisa jqumu fuq tagħhom ma kienux kompletament iddaħħlu mill-kritika ta' vuċijiet aktar b'saħħithom speċjalment mill-Knisja. Catherine Manjon kienet sabet numru ta' referenzi fil-bandiera tal-Maltin għali jew itri fuq suġġetti varji minn korrispondenti nisa, jew reklami minn nisa ħajjata jew sidin ta' ħwienet. Fl-20ijiet fil-ħmar u l-kotra kien hemm diversi artikli li trattaw diskussjoni dwar id-dritt tal-vot tan-nisa, ħafna kontra u ftit favur, u oħrajn li deru li kienu miktubin minn nisa stess,
bħal fil-każ ta' Ċetta l-Bormliża. Skont ir-riċerka ta' Carmen Sammut, meta twaqqaf il-Partit Laburista fl-1921, kien hemm minnu fih sforzi min-nisa biex jorganizzaw ruħhom u jagħtu vuċi lin-nisa Maltin. Pereżempju, fit-28 korrispondenta kitbet fil-Kotra biex tħeġġeġ lin-nisa jappoġġjaw il-Partit Laburista minħabba l-pożizzjoni tiegħu favur il-pensjonijiet tal-armla u miżuri soċjali oħra. Liza Fenek pubblikat appell fil-Kotra biex il-gazzetta tiddedika kolonna lin-nisa sabiex dawn ikunu jistgħu jesprimu l-opinjonijiet tagħhom. Mbagħad kien hemm Vincenza Flores li saħqet li n-nisa kellhom jieqfu jaħsbu biss fuq il-moda u x-xogħol tad-dar, nikwota fuq il-brodu u l-minestra, u stednithom jużaw l-enerġija tagħhom fuq sma aktar sinifikanti fuq il-mudell tan-nisa Brittaniċi li kienu saru membri tal-Parlament. Minn dawn tal-aħħar kienu biss ftit in-nisa li spikkaw b'mod aktar qawwi għax verament marru kontra l-kurrent b'mod pubbliku. Nieħdu minn Mabel Strickland, il-mara fil-partit ta' missiera, il-mara fl-istampa, bħala imprenditriċi u editriċi, il-mara politikant u kap ta' partit eventwalment. Kienet li irsistiet li n-nisa jkollhom il-vot sa mill-1931. U wara t-tieni gwerra dinjija segwew Josephine Burns de Bono u Helen Buhajar tal-Women for Malta Association u Agata Barbara u nkiseb id-dritt tal-vot fil-1947 u telet l-ewwel mara fil-Parlament. Min jaf jekk dan iċ-ċaqliq kienx żejjed għal Dunkarn għax kien jisfida wisq l-ordni soċjali u reliġjuża li setet ittellef mill-mara tilħaq il-vokazzjoni tagħha hekk kif kien jifhimha hu. Probabbli kien jippreferi li jekk in-nisa kellhom ikunu attivi dan ikun għal skopijiet li jsaħħu l-valuri li kien jemmen fihom bħal ngħidu aħna bħala soċi tal-mużew li maqda anke jekk f'ambitu konservattiv kienet sa mill-bidu tas-seklu 20 tat pjattaforma l-parteċipazzjoni tan-nisa fix-xena pubblika reliġjuża. U sa ċertu punt sfidat ukoll l-istereotip xi ftit li mara bil-fors ridet tiżżewweġ u jkollha tfal. Dan infatti kien innu li Dunkarn kien kiteb lil tal-mużew b'referenza wkoll għax-xebbiet fih. Aktar vuċijiet femminili fix-xena pubblika kemm politika u soċjali ħarġu wara l-indipendenza mbagħad mill-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa u waqdiet xellugin bħal Moviment tal-Emanċipazzjoni tal-Mara min-naħa tan-nisa fis-sebgħinijiet u tmeninijiet. Flimkien ma' figuri oħrajn li fih dan il-partiti li kull ma jmur baqgħu jimbuttaw għax jimbuttaw rridu għal diversi drittijiet li kienu għadhom miċħuda lilhom. Fl-aħħar ngħaddi issa l-Mara tal-Belt. Imkien mu il-bod fil-Belt, Valletta, imma żgur aktar ma kienx il-bod Dunkarn minn fejn kien joqgħod fi triq l-Ifran minn strada stretta. Hemm xi ċeni mill-poeżiji tiegħu li bħal domhom jeħduna dritt hemm, bħal meta jsostni f'xenqet ir-raba, ma rridx niddellel iżjed f'dawn it-toroq, taħt rijlejja ma rridx qatran u żonqor, qiebes blaħnina. Fejn jara imma jixtieq li ma jarax il-mara Beltija kif isejħilha mifsud. Inqas nara ma rridx ebbit żinżilli wiċċhom bħal karta u lewn in-nar xoftejhom mingħajr satra fil-biss ixerdu qalbhom f'imħabba firħa. Hawnhekk hawn ukoll żewġ strofi minn fl-Malta tal-lum u ta' għada. Xenqet ir-raba deret fl-1926 u lil Malta narawha pubblikata fl-1934. Fis-snin ta' bejniethom kien hemm każ li qajjem furur u jaf li aktar seta' wassal biex Dunkarn jaqbad dan il-fil fil-poeżiji tiegħu. Każ li però jkompli jirrifletti fuq l-esperjenzi varji ta' nisa differenti u kif dawn sfaw vittmi ta' politika li ma kienx tħares il-kundizzjonijiet li setgħu jispiċċaw fihom. Ġara li fl-1932 kienu saru akkużi fuq żewġ gazzetti Ingliżi. L-nisa Ingliżi li kienu qed jinġabu għal Malta biex jaħdmu bħala artisti fil-music halls il-Belt kienu qed jiġu traffikati għal prostituzzjoni. Wara investigazzjonijiet ħareġ li dawn l-akkużi ta' traffikar kienu firħa. Kien hemm però realtà li kemm barranin u Maltin kienu qed jaħdmu ta' sex workers biex jaqilgħu għajxin, realtà ta' kull port fl-Imperu Ingliż. Kif turi riċerka ta' Paul Knepper, dawn in-nisa spiċċaw is-suġġett tad-diskussjoni fl-isferi politiċi, ittimbrati bħala l-kawża tal-problema, fil-waqt li n-nisa kollha fl-industrija, sija jekk barmaids, artisti, żeffina, mużiċisti sfaw vittmi ta' stigmar soċjali. U magħhom dawk il-familji Maltin li kienu fis-settur tal-arti kummerċjali u sidin ta' bars.
Min-naħa l-Gvern Imperjali Ingliż kien iktar inkwetat fuq l-aspett ta' saħħa tas-soldati u baħrin Ingliżi, speċjalment minħabba l-mart trasmess sesswalment. Mill-Gvern Malti kien hemm iktar issikkar ta' restrizzjonijiet fuq min seta' jaqdi fil-bars biex tinqata' l-prostituzzjoni. Imma l-ebda miż-żewġ awtoritajiet ma daħlu fil-fond biex jaraw x'kienet iwassal biex in-nisa kellhom jidħlu f'dan is-settur. L-akkuża li influenzi minn barra L-akkuża li l-influenzi minn barra kienu qed iwasslu biex jikkorrompu lil mara Maltija nisimgħuhom ukoll fil-lament ta' Dunkarm għal kif il-moda kienet qed tinbidel. F'nudiżmu din ir-rabja tinħassu kif tistgħu taqraw. Dunkarm imqar kiteb għanja lil-Lonnella, lata u ġieħ tan-nisa tagħna fil-waqt li jitloba ibqa' magħna, ibqa' dejjem magħna għaliex żbejħa s-satra tiegħek. Bil-mod u mhux qalb kulħadd l-użanzi fl-ilbies kienu qed jinbidlu però. Nħarsu lejn The Times ta' tletinijiet bħala eżempju u sija jekk fir-reklami jew fil-paġni dedikati għal moda b'ismijiet bħal London Days, London Ways, A Woman's World or Feminine Fads and Fancies. Nisa Maltin ta' ċertu strati ta' soċjetà kienu qed jiddakru minn kuluri, disinni u materjali differenti u ġodda ta' ħwejjeġ, aċċessorji, ir-ritokk u stili ta' xahar. Dan jiġdu mqar ir-reklami minn diżinjaturi u modist Maltin, nisa stess, li kienu qed jirreplikaw dawn id-diżinni ġodda. Ma dawn insemmu wkoll influenzi li daħlu maċ-ċinema. Sal-ħamsinijiet dal-bidliet komplew jidhru aktar, hekk kif taqbad ukoll il-kamera ta' Guido Stillon għalkemm żgur ma kienx bidla radikali. Għal Dunkarm ma kienx hemm dubju kif kellha tibqa' tidher jew ma tidhirx il-mara. Dan ma kienux fehmiet biss irġiel jew qassisin għax kienu irġiel jew qassisin, dawn id-dikotomiji kienu bla dubju mħaddna min-nisa stess, jew uħud minnhom. Nieħdu mill-kitbiet ta' Carmen Carbonaro fil-ħamsinijiet dwar il-mara ideali. Isek qbad dal-poeżiji ta' Dunkarm dwar il-ġabra u d-diċenza u dawwarthom f'pariri mogħtija fuq ir-radju li mbagħad ġew ippubblikati. Sal-aħħar tas-sittinijiet kienu għadhom għaddejjin kwistjonijiet jaħarqu dwar kemm l-istat għandu jindaħal f'dak li jintlibes jew ma jintlibix, speċjalment minn turisti li bdew idaħħlu l-moda tat-two-piece fi xtajtiet. Għalkemm il-pulizija kellhom id-dmir li jieħdu azzjoni kontra atteġġjament fil-pubbliku li ma kienx meqjus xieraq, il-Prim Ministru Borg Olivier fl-1969 kien ikkonċeda nitfa' li mal-barranin twiddiba kienet tkun biżżejjed meta tikkunsidra li dawn it-turisti ma kienux jafu liġijiet tal-Maltin. Wara kollox, kif seta' jikber it-turiżmu jekk ma kienx ser ikun hemm ftit flessibilità. Każ ieħor fejn Dunkarm kien probabbilment jgħid b'sarkażmu jaqta' evviva s-seklu tagħna. Nagħlaq hawn, Dunkarm bħala poeta kien liberu li jażel li jikteb dwar dawk in-nisa li fihom ra lill-ommu lill-mara ideali skontu lil Malta, jew viċi versa, b'kuntrast man nisa li għalih kienu xempju tal-bidla u tat-tip ta' progress li Dunkarm kien xettiku, sarkastiku u kritiku tiegħu. F'dan is-sens il-poeżiji ta' Dunkarm fejn jidħlu n-nisa b'mod dirett jew indirett jaqbdu perċezzjonijiet meqjusa pjuttost komuni tal-mara kontemporanja ta' żmienu, tan-normi tal-ġeneru, ta' preferenzi personali. Però bejn il-poeżija u l-istorja hemm numru ta' kuntesti li jinformaw il-konverzazzjoni dwar mentalità, ġeneru u modernità li jgħinuna nifhmu iktar il-possibiltajiet u l-ħafna limitazzjonijiet tan-nisa fil-bidu tas-seklu 20. Grazzi.